ftit aktar minn 143 miljun. Din iċ-ċifra ta' tnaqqis fid-dħul mill-VAT għall-Gvern jekk ikollha titwetta il-wegħda tal-Partit Nazzjonalista li r-rata tar-ristoranti tonqos minn 18% għal 7%. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-Parlament waqt li wieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat Ivan Bartolo, waqt li wkoll ippreżenta rendikont ta' dħul mill-VAT mill-istabbilimenti tal-ikel matul is-sena l-oħra. Tal-VAT minn stabbilimenti tal-ikel li jintaxxaw is-servizzi tagħhom bir-rata ta' 18% fis-sena 2025 kien jammonta għal madwar 234.2 miljuni, 234.2 million. Dan ifisser li jekk ir-rata tinżel għal 7%, il-Gvern isofri tnaqqis fid-dħul mill-VAT ta' 143.1 miljuni. Fil-Parlament, il-Ministru refera wkoll għal dak li qal il-Kap Nazzjonalista f'intervista s-sibt li għadda, fejn allega li hu refera għal sidien tar-ristoranti bħala ħallelin. Caruana ċaħad kategorikament li qatt għamel tali dikjerazzjoni. Dwar il-proposta nazzjonalista, spjega li din kienet proposta oriġinali tal-Assoċjazzjoni għall-Establimenti tal-Catering LACE. U wkoll irrefera għal mistoqsijiet li saru minn One News lil Alex Borg dwar kemm se tiswa il-miżura tiegħu. Hawn il-Kap Nazzjonalista ma provda l-ebda ċifra u qal li l-istudji tiġu pubblikati biss jekk il-proposta tiġi implementata. F'dan il-kuntest, il-Ministru kritika l-proposta nazzjonalista u ddubita s-serjetà tal-kap tal-Oppożizzjoni. Jiena nixtieq impoġġi fuq il-mejda tal-Kamra, Sur President, u ma nafx hekk il-kap tal-Oppożizzjoni kien xed jirreferi għalih, dokument illi l-istess ACE kienet għamlet dwar ħanejt it-titlu bleża The Impact of a Reduced VAT Rate on the Catering Industry li dan sar sena u nofs ilu. Ġifri ma nafx il-kap tal-Oppożizzjoni